Dawn li qed jidru dan il-filmat li qed ixan One News huma Richard Kakia Karwana, ir-reprezentant permanenti ta' Malta għall-Unjoni Ewropea u Francis Zammid Dimek, iċ-Chairman tal-Kumitat għall-Affarijiet Ewropej. Kakija Karwana u Zammid Dimek jidru jieħdu bidejn xulxin u jimxu fl-istess direzzjoni fis-sija ta' tnejn wara fil-Belt Valletta, qrib ħafna tal-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja. F'tit tal-minutu wara fl-inħawi ta' Kastilja, deru kol id deputat nazjonalista Beppe Fenekadami, li huwa membru minnaħat tal-gvern fuq il-Kumitat tal-Affarijiet Baranin. Ġimma ilu One news kien xandar aħbar dwar laqa li Zammi Demek u Kakija Karwana kellon flukanda f'San Ġiljan. Dakinar, it-tnejn li huma ċaħdu din l-aħbar. Madana kollu min Demek minnaħatijaw kien qal li l news li huwa kellu kull dritt jiltaqa ma' kullħat. Waqt li kakija karwana fi stqarija kien ikkonferma li kollu laqat qatt ma' id-dimek minħabba natura tax-xogħol tagħhom. Richard Kakija Karwana ser ikun it-tieni persuna wara l-Prim Ministru li ser jagħti x tiegħu qudiem il-Kumitat għall-affarijiet barranin.